Kważi fl-aħħar 7 snin ta' gvernijiet nazzjonalisti, id-ditta legali tal-kap nazzjonalista preżenti Adrian Delija ħadet minn tal-inqas €500,000 f'kuntratti fejn il-biċċa l-kbira tagħhom ingħataw b'direct order. Bħal ta' qablu Delija kiseb ma' €500,000 minn 4 entitajiet differenti. Dan joħroġ minn mistoqsija parlamentari li saret mid-deputat Laburista Glenn Bedingfield. Fil-fatt dan it-tarif juri li bejn l-2005 u l-2012 id-ditta legali ta' Delija Aquitas Legal ħadet 18 il-kuntratt minn 4 entitajiet differenti. Fost l-oħrajn fl-2010 fl-eqel tar-riforma tal-Arriva, Adrian Delija ħa kuntratt mingħajr sejħa ta' ftit aktar minn €131,000 mingħand Transport Malta. L-uniku kuntratt li Delija ħa b'sejħa pubblika kien dak li natalu mill-Awtorità għas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol. Hawnhekk il-kuntratt laħħa iżjed minn €112,000. Sa dan it-tant Adrian Delija li bħal Simon Busuttil jipriedka fuq it-trasparenza ħa kuntratt ieħor b'direct order mingħand l-Awtorità tal-Artijiet. Hawnhekk huwa tħallas bi €15.70 fis-siegħa. Iżda sa issa mhux magħruf kemm tħallas b'kollox Delija fuq dan il-kuntratt li ma' oħrajn ingħatawlu bħal pastizzi minn sensiela ta' gvernijiet nazzjonalisti.